kont Londra darba minnhom u kont iffissat li nara il-final ta' National Chef of the Year għax jkun level li ħafna ġifieri da bażikament min jirbaħ il-competition jkun l-aqwa kok tal-country tal-pajjiż. U mort nara dil-final u kun hemm ħafna nies huwa teatru kbir ġo Londra, kun hemm ħafna nies jarawha u jkun hemm xi 10 stations, xi 10 xeffijiet jikkompetu, isajru 3 course meal f'sati għal 4 min nies. U ħdejja nara del kbir. Jien mhux imdorri nara xina fini 26 ġifieri ma tantx imdorri iktar imdorri nara nisisab. U nħares jekk kun dan insortajt il-Gordon Ramsay. Ovvjament, Gordon Ramsay mhux il-Gordon Ramsay tal-lum ma kienx għadu daqshekk famuż, kien għadu jibda. U jiena ċitajt ruħi. Ma kont taf minnu inti? Le kont naf minnu. Għax kont naf minnu, għax Gordon Ramsay is-sena ta' qabel rebaħ il-National Chef of the Year tal-Ingilterra u. Ramsay għamel 3 snin qabel dil-kompetizzjoni jaħdem Pariġi, fl-aqwa restaurants f'Pariġi, 3 star, 2 star, u kien broke u mar Londra għax dik kien terbaħ 5,000 sterlina dak iż-żmien. U daħal għalija u rebaħa. Feta żgħira ta' 24 sena. U sirt nafu minn hemm. U mbagħad fetaħ l-ewwel restaurant tiegħu, mhux tiegħu kien l-executive chef. Kien jismu Aubergine. Issa, jiena ġurnata qabel, tant kelli ġifieri interess, bat taxi ma konx naffordja morni kol ġo restaurant tiegħu dak iż-żmien kont żgħir, kelli 21. U mort il-Levin Park Walk ġo Chelsea, Londra, biex nara l-menju. Tinsewx iż-żmien li qed ngħid. Ġifieri mhux fin-90s, ġifieri ma kienx internet, ma stax tidħol fil-website tiegħu u tara l-menju, tara x'qed jagħmlu daw insa xejn. Dak konna nirċievi magazine darba fil-ġimgħa jien, The Caterer kien jismu, għadu joħroġ sallum, u taqra minn hemmhekk fuqu biex tkun taf x'qed jiġri barra. U mort ta' text lu stennieni, għatlu I need 4 minutes. Naqrajt il-menu jien starters u main courses nirbaħt lotterija. Ittawart il-restaurant minn barrek minn wara l-ġiġ, sem kont nafordja. U la dan nintaqam jew l-kompetizzjoni. U għaxħan għamel insaqsieħ ma insaqsieħ bdejta għalli reċita ruħi jena għara jiksirni għak. Insomma dawt fuq biex maħġin tawallek ħafna u għatlu som Mr. Ramsay għak għalli insomma għatlu Victor Borch from Malta għatlu I'm a really big fan of your cooking għatlu yesterday I came to see your menu jien biex nkompli nżajin. Għatlu is it possible I come for a stage with. Stage inti meta tmur għall-esperienza ma jħallsekx. Sewa. Ġifieri komuni ħafna fid-dinja tagħna. Jien għamilta miljon darba ġifieri meta kont iżgħar. Kif kampa allura hekk ma jħażilx? Doli qiegħda tmur titħallas kollox int bażikament u ġifieri qiegħda tmur għal xahar jew 3 ġimgħat mhux ħadd tmur. Imma xorta inti jekk tkun moħħok hemm ħadd tippikja. U għalli yes, of course, insomma, tani kart tal-PA għalli kontatti għalila għalli għandu fix something, insomma, biex ma ċintawallek minn staġ ġit offri li job, għax da dejjem bżon. Mort tħalt fil-ċina ta' Gordon Ramsay. Yes, ija, għara 9 xhur, nistana work permit, again, 9 xhur. Mort Londra, ovvjament, f'dar restaurant jismu Aubergine, kellu 1 Michelin star dak iż-żmien, u mort ġok ċina is-sejn konna James Switzerland. Tens, kbira. Tensjoni kbira. Għalfej, għax Gordon għandu jagħmel ismu, bniedem perfezzjonist, bniedem kellu għadu 27 sena. U ovvjament lan tiegħu kien li jkun l-iżgħar 3 star chef fid-dinja. Li jirbaħ 3 Michelin stars l-iżgħar. Dak iż-żmien kien Marco Pierre White, kellu 33 meta rebaħ 3 stars. Gordon kien is-sous chef tiegħu. U dejjem rid jirħaq dar-rekord. Ovvjament kienet tens, kien restaurant busy ħafna, lunch u dinner fully book, kon naħdmu mis-7 ta' filgħodu, sassija ta' filgħodu tal-għada, 16 sija kuljum, nifqu nofsija mill-5 sal-5 u nofs. Ma x'kien jikkaratterizza dik it-tensjoni il-fatt li Gordon kien daqshekk. Ovvjament Gordon huwa bniedem perfezzjonist, konna dejjem short of staff għax in-nies jiġu hemm, jien kont nara chef kuljum meta jgħidilkom, biex bil-baronista. Jiġi u ma jiġix lura l-għada, jew ma jiġix l-għada, jew meta morru break ma jiġix lura l-break, jiġu daw kuljum. Ma dik qed timmotivani lili meta nselva ġurnata oħra ngħid għamilna. Fimt? U tagħmilni iktar b'saħħti. Dik li għamiltni iktar b'saħħti. X'kien jipperswadihom biex jitilqu għax? Le, għax ovvjament u ma jaqafx u bniedem ġifieri jagħti x-xit minn filgħoża flaxija ma jaqafx. Ma tistax timmaġina, ġifieri. Enna nimmaġinaw. Xejn jifimni wara 3 ijiem li ma kont hemm kont se nitlaq. Ġifieri dan kont ilista 9 xhur. Ċempilt il-missier wara 3 ijiem.
għatlu sma, tal-li ticket, għallix flusin, għatlu tal-li ticket ġilura, għalix tiġi l-ura, għalli għek tisna n-zaġu miziri. Għalli għodem, għalli xajamillek. Għalli fik 86, għalli għad tibza minnu, xist jgħamillek. Tal-għek il-bajt, xamil. Għatlu, u missieri jeni ġifiri biex nieqpa, għax da l-ewwel ġurnata li mort jien. Dak aħna konnitlu fis-7 mu jiġi fl-10. Jiġi parkjar Porsche u jidħol insomma jdur is-sections kollha u jidħol fil-cold room jiċċekkja l-ingredienti li waslu għax l-ingredienti qasta mill-order. Tant kien ir-restaurant kien konsistenti kull jum. Li inti l-order hija standing order, ġifieri jekk nużaw 10 lobsters kull jum jiġu 10 lobsters kull jum friski. U anke restaurant manager jtibieħ dak li jgħidlu biex ħadda isma' għandek 10 dawk, tgħidlu għal biħxu ieħor żejjed 11 jew hekk x'insa. Dawk ħaruf għandna 10 portions ilbieħ. Insomma, biex ma għajat li s-sous-chef ikun second in command, ġvi ma tamem, xie chef juħsib overu. Għallu what are these? Daw kienu scallops. Inti tala kollu ġaw? Zgur. Jini s-netna il-lek etna rassa, sal-bira, ħadda 20 sena sal-bira. Għallu, I already told you, I want bigger fucking scallops. U jtiħda għata ponda, fil-sidru. U ħabtu ma friġ. Għattil ma donna jina taħsebu għax għamel li. Fucking one. Għatlu għasebu għajli li xajamel li da jien komi kont, mux il-sous-chef, issa dak kien li jaħdem miegħu. Insomma, ġviri kien dat tip, mux għatnajt li għatajjeb, ta' ġviri, għaxibx it's not the way to treat people, u anka mux it's not managed good. Imma dak, imma fil-ċejn kienu normali. Fil-ċejja li niftakar jien, mux illum, ixxut jawk, literalment jixxut jawk. Fej la-fejt imorru zina, specialment f'dal-level. Ovvjament, sakemm dom tem irbaħna t-tini stilla. Tista' timmaġin. Kemm dom tem? Dom 6 xhur ukoll. Da ma konx tiddeċidi, konx joħroġlek il-work permit. Ġifieri issa kon ħarġlek għal 4 xhur, tagħmel 4 xhur. Ġifieri inti minn dal-istaġġ spiċċajt taħdem hemmhekk. Naħdem hija, u kont taħdem fir-rank ta' komi. Ta' komi. Diffiċli ħafna biex, hekk ma tagħmilx tul ta' żmien diffiċli ħafna biex titla tippromotja ruħek. U x'kienet jimmotivak li tkun fiċ-Ċina li daqshekk tense u din kienet laqwa li tista' taħdem. Ġifieri meta inti taħdem ġo Michelin star, any Michelin star in the world. Daj, bil-forsi għandek standards, bil-forsi għandek livello li ħafna, kella ma tirbax Michelin star. Michelin star hija laqwa guide fid-dinja jmorru ġo 60 pajjiż, min ma jafx Michelin star. U jiġu l-inspectors daw any day, jaħallsu bħal nies normali, ma jiġux darba. U jekk inti ma tfalli mill-standards, joħdu ilek l-istilla, ġifieri inti terbaħha every year, Udi. You have to retain it every year. Ġifieri mhux ċajta, tifhem ġifieri da laqwa inti jekk titgħallem bil-forsi taħdem titgħaddi minn dal-proċess, bil-forsi taħdem f'daw tip ta' postijiet. Ġili kien violenti miegħek? Miegħi le, fiżik le, jdaħħa ejju. Daħħa ejja, miżovja. Imma tini jew jinnaf jimbuttak jew jaqdek mill-fardal jew mill-ġaketta iva. Fuq xiex? Eżempju, jien naf niftakar episodju darba dana ma kienx jirrida li tajatlu xef. Issa fid-dinja koll inti li xef tajatlu xef. Sewa. Tittajatlu Gordon. Xuri da li jispeċju he's one of us, no? He's still a commie, he's still learning, he's one of us. Dik kienet il-mentalità. U inkon ġej minn Switzerland u ovvjament hemm mhux ħatajdlu qed ngħidlek qastares li x-xef, aħseb ma tajdlu x-xef. U kelli fħal qatlu darba tlu xef, u kien diġà qalli tajdli x-xef. Għalli gorja, insomma tlu naħseb xi darba oħra, għalli listen għalli come here. Look me in the fucking eyes. Għalek nsejjer. Kif qed nagħmilha jien. Ma tistax xifieri ma tħares ġajnieh. If you tell me chef again, għalli I'm Gordon, and if you tell me I rip you up in cling film. Fil-plastik. U ġifieri jek. U anka u kien hemm episodju ieħor niftakar kont qed naħdem fuq ħanajdulu l-entremetier fuq il-garnish. Il-ħaxix u inti tiġri quddiem u tipplejtja. U dak kien hemm plat minnhom kien għadu jbidlu jien ma kontx ċert fih nitfa' l-affarijiet. U isni induna. U da isu xarki. Ma tista ma jaħrablu xejn. Tajjeb, fil-pozizjon għandha jekk titkun. U għalli, if you're not fucking sure, don't put shit on my plates. Fuck off! U jibda jajrek, u ġifiri, kant tila, kant nizel, ġifiri, dik ħattila, il-lingwaċ ta' kull-jum, ma ta' kull-jum, ġifiri xejkbi, ma t-tidranti, mux jajdlek u, ma ta' ġifiri waħda titħol u ma ħroġ. Ek titkun. Bat eventualment naħseb jindara, naħseb li jinti tant. Tidraħ ma xorta tens, ġivni danna f'dar boħar eżempju. Kont naħdem fil-pastry, ma tal-ħelu, kena chef franċis tal-pastry, kien rispetta ħafna. Gordon kien jirrispetta il-chef. Wieħed mis-seniors tiegħu.
Gordon kien jispetta 2 minn nies ġodda ċina, kien l-wieħed kien jaħdem fuq is-sos, ngħidu aħna fuq il-main course jipprepara l-ħam u l-ħut is-sosis. Freddy Foster kellu esperjenza ħafna, kien vera tajjeb ta' xogħlu u kellu dal-pastry chef Franċiż. U daw kienu konna għamlu strawberries, nidrajjawhom, għattawhom ħafna drajjahom fil-forn biex nudawhom ishom bħala garnish. U daw literalment jaħarquhom kuljum, jaħarquhom. U mbagħad kien hemm għalli iġri ara ma jarakx Gordon u mur ixtri mis-supermarket ta' faċċata taqsam it-triq u tixtri waħda strawberries. Ma jien bit-toqba tajni, fibni, għax dak jaqbadni naħbad ġo fih jew hekk. Da mhux ħad ixtrilu strawberries mis-supermarket. Fimtni għax da strawberries iġibhom minn producer ta' posta liħ. U jibatu li, fimt? U jien ġo qalbi noffendihom u. Dir riskja ħajtek ħanajlek. Jaqbdek. Mela, tlaqna?